Fil-bidu tas-sena d-dieħla se titnida l-Viżjoni Malta 2050 kif ukoll il-pjan ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, maquda mal-ħidma fuq il-Parks Nazzjonali tal-White Rocks, Manuel Island u Fort Campbell. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'intervista ma' Jean Paul Mifsud fil-ftuħ tal-Maratona Ġbir ta' Fondi bris il-Partit Laburista. Il-White Rocks, Manuel Island u Fort Campbell, fejn hemmhekk diġà tellaqna day one tal-konsultazzjoni pubblika ma' tfal fil-White Rocks, nimxu għal Manuel Island u eventwalment Fort Campbell ukoll, jiġifieri se jkollna sena mimlija daqs bajda bl-attività ta' xogħol. Però waslu. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll kif din il-ġimgħa se tiġi inawgurata l-ewwel flyover bħala parti mill-proġett tal-Imsida Creek. Dr. Abel annota kif li kieku kien għall-Kunsilliera Nazzjonalisti f'din il-lokalità dan il-proġett ma sarx, hekk kif minkejja li inizjalment kienu favorih imbagħad ivvutaw kontrih. Propju din il-ġimgħa se ninawguraw l-ewwel flyover u tkun tista' tibda tintuża. Dan huwa proġett li se jgħin ħafna fil-flow ta' traffiku tal-madwar. Semmek l-ironija hija li kieku għal-Partit Nazzjonalista u għal-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsil tal-Imsida, dak il-proġett ma sarx. Għax għall-ewwel kienu favorih u mbagħad qalbu d-direzzjoni, jagħmlu letteralment U-turn. Għal kif dan kien proġett magħmul minn kuntratturi Maltin u f'Malta fil-waqt li qal li din kienet biss waħda minn kullana ta' inizjattivi. Żied jispjega kif żdiedu u ssaħħu l-frekwenzi ta' trasport pubbliku. Dan fil-waqt li qed issir il-qalba għal flotta elettrifikata u trasport tal-baħar huwa b'xejn, bir-rotta bejn Taslima u Buġibba li se tibda dal-waqt. Hawn Dr. Abela qal li dwar l-istudju li għaddej brabta ma' trasport tal-massa fil-waqt li ħadd ieħor jitħadded dan il-gvern qed jaġixxi. Dan fil-waqt li tkellem ukoll dwar l-ekonomija kompetittiva li qed iħaddam pajjiżna, anke permezz ta' setturi ġodda bħalma huwa l-intelligenza artifiċjali.